kommenta. Bonġo, ministru, tisa sajid li xin il-għala ħajkolog dolu dumal ħaddimat għal-er Malta? Forse nistaw nitħu l-ġawa biex ħaddu l-karotzi. Mela ħanam l ħaddima tal bola għajin għanam l-għat regolari, nibqa' intaqa maħħom, ħalli nibqaw insolvu fl-imkien mal-ħaddimat mal-junin il problemi tal-er Dawn il-ħaddima li ġew dolodu jiltaqgħu miegħek dok huma part-timers fuq kuntratt definit. Daw ħajjaqgħu fuq kuntratt definit jew ġejjin bħal oħrajn fuq kuntratt indefinit. Il-ħaddima li ġew illum filgħodu li ħaġa teħ billi ngħidu li mhux tilfu xogħolhom, però il-kuntratt tagħhom għaliex daw ma' ħaddima temporani ġej imġedded li ġej. U wara jannar daw il ħaddim Wara jannar, hija sfida jekk ħatajt li jisma' inti tiggarantixxi x-xogħol l-kull ħaddim li jazisti fil-ministeru t xamistin uħra? Ovjament, u għara jenna għari oħra, uħra. L-eżiġenzi intalbu mil-management u d-deċizjoni li ħadet il-management min ħabba eżiġenzi li kienem ta' servietz ta' kontratti il-li għanda l-ermolt li li jaxna marridux nitil